Min firet partit m'għandux jingħata ċans li jiffret pajjiż. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Bedingfield flimkien mal-kandidata Laburista Amanda Spiteri Grek. Il-Partit Laburista qal li kulħadd jaf li Bernard Grek u wiċċ nies tal-passat tal-Partit Nazzjonalista li poġġoh fil-kariga biex qalaw lil ta' qablu. Għalhekk jekk Bernard Grek kien tal-fiduċja, it-taqbida interna fil-Partit Nazzjonalista issir problema tal-pajjiż biex bekk ikun hemm riskju li l-istabbiltà politika li tant hija importanti u li pajjiżna kiseb fl-aħħar snin tinqaleb fl-instabbiltà. Id-deputat Laburista Glenn Bedingfield tenna li m'hemmx dubju li tluq f'daqqa 4 kandidati mill-Partit Nazzjonalista fl-ewwel jum ta' kampanja elettorali u sinjali oħor ta' kif il-klikka li poġġiet lil Bernard Grek Kap hija dik li għadha se tibqa' tiddetta l-aġenda fil-Partit Nazzjonalista. Tenna wkoll li l-irtirata ta' dawn id-deputati nazzjonalisti tpoġġi f'pożizzjoni ħażina l-aħjar interessi tal-pajjiż. Fl-ewwel sigħat ta' din il-kampanja elettorali tilef 4 esponenti tal-Partit Nazzjonalista, tilef 4 esponenti li kienu fix-shadow cabinet u saħansitra llum waqt li qed nitkellmu anke l-istess Partit Nazzjonalista fuq il-proposti tal-ekonomija m'għandux shadow minister tal-ekonomija, m'għandu l-ħadd illi jista' jitkellem fil-Partit Nazzjonalista fuq l-ekonomija. Intant il-kandidata Laburista Amanda Spiteri Grek semmit numru ta' sitwazzjonijiet li b'riżultat tal-firda fiħdan il-Partit Nazzjonalista waslet għal nuqqas taqbir fuq materja relatata mal-politika li tolqot l-interessi tal-Maltin u l-Awċin. Din fost oħrajn inkludit il-vot fuq il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis, ma dan kollu dan mhux biss. Anke meta ġejna r-ratifika tal-Konvenzjoni ta' Istanbul li kellha x'taqsam maħsuba biex tissaħħaħ il-liġi dwar il-vjolenza domestika u koll il-vjolenza abbażi tal-ġeneru. Il-Partit Nazzjonalista nqasam u ma vvotax flimkien. Aħna għax maqudin ipproteġejna lil vulnerabbli.